Bejn il-ħamis u l-ħadd madwar l-Unjoni Ewropea kollha qed isiru l-elezzjonijiet biex jiġu eletti l-membri parlamentari Ewropej, parlament li b'kollox se jkun magħmul minn 720 deputat, kollha eletti mis-27 pajjiż membru tal-Unjoni Ewropea. Kumparati ma' 5 snin ilu se jkunu qed jiżdiedu 15 l-MP f'dan il-Parlament, 2 għal Franza, 2 għal Spanja, 2 għall Olanda u MP wieħed għal Belġju, wieħed għal Polonja, l-istess għall Awstrija, d-Danimarka, l-Finlandja, is-Slovakkja, l-Irlanda, is-Slovenja u l-Latvja. Il-maġġoranza tal-pajjiżi Ewropej se jvutaw il-ħadd, iżda hemm stati oħrajn bħal l-Irlanda li l-ġurnata tal-vot kienet il-ġimgħa. Fl-Italja il-votazzjoni tkun mifruxa bejn is-Sibt u l-Ħadd. Fl-Olanda diġà vvutaw fil-jum tal-ħamis u fir-Repubblika Ċeka bdew jivvutaw mill-ġimgħa. Ir-riżultati proviżorji tal-elezzjonijiet Ewropej jistgħu jiġu ppubblikati biss il-Ħadd wara l-11 ta' filgħaxija meta jingħalqu l-aħħar votazzjonijiet fl-Italja. Qabel dak il-ħin il-Parlament se joħroġ estimi bbażati fuq stħarriġ ta' min ivvota. Il-Kamra tal-Plenarja fi Brussell se tinbidel f'sala stampa b'żona għal palk u pożizzjonijiet differenti għall-istazzjonijiet televiżivi fejn iser titqassam l-informazzjoni kollha. Fil-lejl tal-ħadd se jkun hemm programm speċjali mis-Servizz Ewropew tax-Xandir l-IBS u l-ewwel projections totali tal-Parlament il-ġdid mistennija joħorġu l-ħadd stess għal ħabta ta' 8 ta' filgħaxija. Il-mexxejja tal-gruppi politiċi tal-Parlament Ewropew u l-kandidati ewlenin għal pożizzjoni ta' President tal-Kummissjoni se jitkellmu mal-midja matul l-istess serata.